Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Kollox jinsab lest biex il-ħadd 12 ta' Marzu il-Partit Laburista jtella l-attività niltaqgħu fil-park. Fil-ġnien ta' San Clement f'Ażabbar iltqajna mas segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis u spjegalna li l-attività ta' dan il-ħadd se tieħu xejra differenti mill-attivitajiet politiċi tas-soltu. Fil-fatt l-attività se ssir fi spazju miftuħ u se jkun hemm attivitajiet għall-familja kollha. ħajkonna diversi attivitajiet għal-familja kollha, ġifieri nħeġġeġ il daw kollha seguna biex jiġu bil-familja kollha, bl-annimali tagħhom hawnhekk ukoll fejn jiġru, fejn jilagħbu. Ħajkonna logħba għal kulħadd nistgħu ngħidu fejn għandna logħba tfal, ħajkonna logħb tradizzjonali Malti, ħajkonna żumba, it-tombla, ħajkonna wkoll stalls b'artiġġanat Malti fejn in-nies ikun jistgħu jixtru daw l-artiġġanat. Ovvjament ma jonqos l-ikel u x-xorb tradizzjonali Malti biex naqdu l-ġurnata flimkien. Il-ġnien ta' San Clement riċentament ġie estiż b'2000 metru kwadru u fih tħawlu l-fuq minn 250 siġra u arbuxell. Il-Partit Laburista għażel lil din il-ġawra fin-nofsinhar tal-pajjiż biex hemmhekk jorganizza diversi attivitajiet ta' ħin ta' kwalità lil daw kollha li se jattendu f'dan l-ispazju miftuħ u adattat għall-familja kollha. Ħassejna illi aħna l-ispazji li qed jiġu kreati bis-saħħa ta' Project Green u anke daw li qed jiġu proposti nuru illi daw l-ispazji mhux qed isiru ġast biex ngħidu għamilna proġett u lestejna proġett ieħor, imma nuru kif daw il-proġetti jistgħu jiġu imgawdin. L-attività se tibda għal ħabta tal-10 ta' filgħodu u se jattendi l-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela.